Is-settur tad-difiża huwa settur li jista' joħloq opportunitajiet ekonomiċi. Hekk iddikjara il-Kummissarju Ewropew Malti Glenn Mikallef f'intervista li saritlu fil-programm Extra fi Brussell, fejn elenka l-fatt li aktar investiment fis-settur tad-difiża fl-Ewropa se jkun qed joħloq aktar impjiegi. Bil-ex Chief of Staff ta' Roberta Bela jistqarr li l-investiment fis-settur tad-difiża se jsarraf f'opportunitajiet ekonomiċi ġodda. Ma ninsewx ukoll li kien hemm impenn 10 snin ilu li nżidu l-investiment u l-capabilities tagħna f'dak li għandu x'jaqsam mad-difiża tal-kontinent. Difiża qed nitkellmu mill-lat wiesa nerġgħu. Da jista' jkun ukoll settur ġdid li fih nikkreaw opportunitajiet ekonomiċi. Huwa spjega li għandha tkun priorità illi fis-settur tad-difiża jinħolqu xogħlijiet ta' kwalità, anke fejn tidħol id-difiża ċibernetika, il-protezzjoni tal-provvista tal-elettriku, tal-ilma u anke investiment sabiex il-pajjiżi jkollhom portijiet adekwati. Jekk qed nitkellmu fuq il-capabilities tagħna li jkollna portijiet pereżempju adekwati, li jkollna sistemi li jipproteġu il-cables tagħna. Aħna għandna bħala pajjiż ukoll f'Malta cables li jaqduna u li niddependu fuqhom għall-elettriku għaddejta ma' partit oħra tal-kontinent Ewropew, irridu naraw li dawk is-sistemi jkunu protetti l-infrastruttura tal-ilma. Jeħtieġ li nipproteġu daw l-infrastrutturi niddependu fuqhom huma kritiċi. Mela allura hemmhekk irridu nħarsu kif nikkreaw anke opportunitajiet f'dawk l-oqsma biex ikun hemm impjiegi ta' kwalità hemmhekk ukoll. Mikallef huwa l-Kummissarju Ewropew li jimbotta l-Prim Ministru Abela innifsu. Il-Kummissarju li issa spiċċa jwaqqar retorika partiġjana ta' Roberta Bela dwar id-difiża. Fil-fatt, Abela ilu xhur sħaħ jipprova jnawwar biża' fost il-poplu Malti Wawċi fejn jidħol l-investiment fid-difiża u saħansitra spiċċa jbiddel kliemu skont fejn ikun, jekk hux fil-Parlament jew mal-mexxejja internazzjonali fi Brussell. Il-Kummissarju Mikallef li huwa l-iżgħar fost il-Kummissarji Ewropej kien magħżul mill-Prim Ministru Roberta Bela. Dan wara li l-eks Ministru Laburista Chris Fearn kellu jirtira ismu għaliex qed jaffaċċja akkużi kriminali serji brabta ma' deal fraudolenti ta' 3 sptarijiet. Bil-Prim Ministru jkun kostret jixħed isem l-eks Chief of Staff tiegħu Glenn Mikallef bħala Kummissarju Ewropew.